Michael Piccinino li diġà ħabbar li se jitlaq minn Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista għal jekk kif pajjiżna se jkun qed jiċċelebra l-iżvilupp li sar fis-60 sena li għaddew, il-partit se jaħdem biex iħejjed triq għas-60 sena li ġejjin. U qal dan f'konferenza tal-aħbarijiet li ta' flimkien ma' Stefan Caruana dwar iċ-ċelebrazzjonijiet matul din il-ġimgħa biex jitfakru s-60 sena mill-kisba tal-indipendenza. Is-60 sena anniversarju ta' Malta indipendenti irridu naraw l-iżvilupp ta' Malta fis-60 sena li għaddew, però ċertament l-obbligu tagħna, l-obbligu tal-Partit Nazzjonalista li nkomplu naħdmu allura biex nippreżentaw it-triq il quddiem għal Malta 60 sena li ġejjin. Il-Partit Nazzjonalista semma kif anke wara li tħassru l-attivitajiet il-ġimgħa l-oħra minħabba t-telfa tal-eks deputat Karl Guder ġie deċiż li jkomplu l-attivitajiet u jiġi dedikati għalih hekk kif ħadem għall-istess attivitajiet. Dawn se jinkludu l-ek deskritt mass meeting fi Pjazza Tritoni nhar il-ġimgħa filgħaxija.